Ekonomija ta' reżiljenza rimarkabbli u dinamiżmu hekk iddeskriviet lil Malta delegazzjoni ta' esperti mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF wara żjara annwali tagħhom biex jistudjaw bir-reqqa l-andament ekonomiku u soċjali ta' pajjiżna. Tali esperti internazzjonali rrimarkaw li l-ekonomija Maltija b'mod konsistenti kibret aktar minn dik Ewropea u kien hemm kważi rdoppjar ta' dħul ras ar ras mill-2013 lil hawn. Dan it-tkabbir kien dovut għal setturi bħat turiżmu, l-gaming u s-servizzi professjonali, waqt li wasal fi żmien meta l-popolazzjoni Maltija qiegħda ssir dejjem aktar anzjana u allura żdiet il-bżonn ta' ħaddiema barranin. Hawn l-IMF faħħar il-Viżjoni Malta 2050 fejn qabel ma l-istrateġija ġdida biex ikun hemm aktar investiment f'kapital uman, innovazzjoni u infrastruttura. Din l-istituzzjoni rinomata internazzjonali qalet li din istrateġija meħtieġa biex titnaqqas il-pressjoni fuq servizzi pubbliċi u tagħmel tajjeb għal fenomeni demografiċi li qed jolqtu lil pajjiżna. Sa dan it-tant esperti barranin ukoll ikkonfermaw it-tbassir tagħhom li l-ekonomija Maltija se tikber b'4%, rata li jiferm aħjar minn dik imbassra mill-istituzzjonijiet bħal Bank Ċentrali. Huma bassru li l-inflazzjoni se tonqos għal 2%, il-qat ikun dak ta' 3% fil-waqt li d-dejn se jibqa' madwar 47% tal-ġid nazzjonali, waqt li sostnew li dan hu sostenibbli differenti mid-dikjarazzjonijiet tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. L-ekonomisti ta' fama internazzjonali qablu wkoll mal-politika fiskali tal-Gvern Malti fejn qalu li din se twassal għal deficit taħt 3% u jekk dan ikun 2.6% kif imbassar se joħloq qabilta ġdida fiskali għall-Gvern f'każ ta' xi xokk ekonomiku minn barra. Ir-rapport tal-IMF faħħar l-inizjattivi tal-Gvern fuq l-intelligenza artifiċjali, speċjalment il-programm ta' taħriġ, fil-waqt li laqa l-bidliet fil-politika tal-migrazzjoni biex jiġu ħaddiema barranin aktar imħarġin ħalli tiżdied il-produttività. L-esperti laqgħu ir-riformi fil-qasam tal-ġudikatura b'mod partikolari l-investiment f'aktar ġudikanti kif ukoll il-bidliet fil-mod ta' ħatra tagħhom. Minn barra hekk innotaw l-investiment infrastrutturali kbir fid-diġital u awguraw li jsir dejjem aktar f'dan il-qasam minkejja li Malta diġà fis-stat tajjeb. Sa dan it-tant permezz ta' messaġġ fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela laqa b'sodisfazzjoni r-rapport tal-IMF.